It-tlet akkużati mixlija li poġġew bomba mal-karozza tan-negozjant Mario Scicluna fil-bidu ta' Jannar li għadda, it-tnej wara nofsinhar reġgħu lura l-qorti biex kompletu l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tagħhom. Fawla mimlija daqs bajda, Pawlu Farrugia l-kwatru, Jonathan Farrugia magħruf bħala Gianni Tanina u Lorenzo Kallus il-Ħeswes semgħu il-mekkanik ta' Scicluna jgħid li dakinhar tal-4 ta' Jannar, Dennis Aġus, wieħed mill-avranti ta' Scicluna, staqsih jekk il-vettura li taħta tpoġġiet il-bomba kienx taħdem b'żewġ batteriji. Qal li peress li ħadem bosta drabi fuqha, aċċertaħ li l-karozza kellha batterija waħda. Qal li mar fuq il-post fejn innota batterija li kienet iżgħar minn normal, qrib il-bumper ta' quddiem, u meta ħares taħt tara dak li ddeskriva bħala pajp tal-ħadid imwaħħal bil-kejbil ta' jisma' l-gearbox li madwaru u fit-triq taħtu kien hemm materjal umdus. Fil-qorti stqar li dak li raw miżbidejh induna li kienet xi ħaġa suspettuża li qatt mara qabel mal-qiegħ tal-karozzi oħra u ħass li kellu jieħu ritratt ta' dak li ra u jibgħatu lil Scicluna. Xed ukoll l-avrant li qal li kienet Elaine Galdes, is-sieħba ta' Scicluna li qaltlu li semet ħoss ġej minn taħt il-vettura li taħta nstabet il-bomba. Kitku Tajjar, espert tal-qorti qal li analizzaw 41 telefon ċellulari fosthom dak li attiva l-bomba. Frank Assar sieħeb fin-negozju tal-proprjetà ma' Mario Scicluna xed li sar jaf lil kwatru wara l-4 ta' Jannar għax ħaf idejh xi negozju li kien għaddej bejnu u bejn Scicluna. Ikkonferma dak li kien żvela News, jiġifieri li l-kwatru Scicluna kellhom xi jgħidu dwar dejn li laħħaq il-120,000 euro. Fit-tmiem is-seduta, l-uffiċjal prosekutur Keith Arno qal li għad fadal bosta xhieda li jridu jiġdu, bid-difiża tgħid li se titlob għal ħelsien mill-arrest ta' 3 akkużati. Is-smigħ tal-kawża mistenni jkompli fil-11 ta' Ġunju li ġej.